Malti Kulturali huwa programm imtellem mill-istudenti tat-tieni sena tal-Baċċelerat fil-Midja fl-Istitut tal-Arti Kreattiva fi ħdan l-Emcast. Nirringrazzjaw lill-Live Center għar-rigali tal-mistednin. Sinjuri, nagħtikom il-wara nofsinhar tajjeb u nilqakom għal programm ieħor ta' Malti Kulturali. Programm imtella mill-istudenti tat-tieni sena tal-Baċċelerat fil-Midja fih dan l-Emcast. Minn ġimgħa l-oħra drajna li niltaqgħu ma' personalitajiet li ħallew impatt fuq is-soċjetà Maltija u llum se niltaqgħu ma' raġel li jagħmel dak li jagħmel sabiex jagħti leħen lill-annimali. Se nsegwu dal-feature u nibdew id-diskussjoni tagħna x'initlu lura fl-istudju. Naraw. Il-problema ta' popolazzjoni żejda f'santwar tal-annimali f'Malta dejjem qed tiggrava minħabba żieda fil-każijiet tal-abbandun nuqqas ta' sterilizzazzjoni. Ħafna shelters qed jagħmlu wisq aktar milli jifilħu u dan iwassal il-pressjoni fuq ir-riżorsi, spazju limitat u tagħbija żejda fuq il-volontiera bil-popolazzjoni tal-annimali dejjem tikber. Barra minn hekk, għal raġunijiet diversi, mhux biżżejjed nies qed jaddattaw mix-shelters. Dan kollu joħloq sfida kontinwa biex l-annimali jingħataw kura xierqa u futur sigur. Is-soppressjoni tal-finanzjament għal shelters tal-annimali f'Malta qed toħloq sitwazzjoni kritika fejn ħafna organizzazzjonijiet non-governattivi jgħixu minn ġurnata l-oħra. Donazzjonijiet mhumiex biżżejjed biex ikopru l-ispejjeż tal-ikel, kura veterinarja u kura ġenerali. Bosta shelters jiddependu fuq il-volontiera biex jagħmlu minn kollox, iżda mingħajr il-fondi adegwati ma jistgħux joffru l-istandards ta' kura meħtieġa. Individwu li jagħmel impatt kbir fuq dawn l-NGOs li jieħdu ħsieb l-annimali abbandonati huwa l-atleta Fabio Spiteri. Dan l-Ultra Triathlete għamel kontribuzzjoni sinifikanti għal ġid ta' dawn l-annimali f'Malta permezz ta' Project 100. Permezz ta' sfidi sportivi intensi pa' Deka Ultra Triathlon huwa jqajjem kuxjenza u jiġbor fondi biex jixtri ikel u mediċini għal aktar minn 40 NGOs tal-annimali u individwi li jieħdu ħsieb l-annimali ta' triq. Din il-missjoni tiegħu favur l-annimali iżommu determinat minkejja s-sagrifiċċji kollha li dawn l-isfidi joffru. Dan il-fatt waslu biex jiġbor viċin €9,000,000 f'dawn l-aħħar 8 snin. Lura fl-istudju u kif rajna f'dak il-filmat qasir, is-sitwazzjoni fix-shelters tibqa' sfida kbira kull ma jmur minn sena l-oħra. U biex nitkellmu aktar dwar dan nilqgħu magħna fl-istudju lil Fabio Spiteri, grazzi talli lqajt l-istedina. Se nibdew mal-ewwel bid-diskussjoni tagħna kif rajna fil-feature il-proġett il-kawża tiegħek Project 100. Kellimni naqgħod dwarha fiex tinvolvi u minn fejn oriġinat din l-idea wkoll. Yes, Project 100 isu kien dal-aħħar 3 snin, però jiena mid-2017 bdejt nagħmel kompetizzjonijiet barra daqsxejn estremi, dejjem inqajjem isu kurzita u followers ta' nies biex jaraw jien hekk il-lesti xi race jew le. Niftakar anke kont għamilt l-ewwel waħda hawn ma' Ġejk Vella mill-Gżir ta' San Pawla l-Malta u dejjem ħadt l-opportunità ngħid mela l-nies qegħdin jiffollow jona ħanqajjem daqsxejn awareness biex niġbru fondi għall-annimali. L-annimali ħafna minnhom minsin, l-lum niġbru għal-partiti politiċi, għal-nies fil-bżon, pero l-annimali fil-bżon, dak iż-żmien rari kien hemm persuni li jiġbru għall-annimali. Rajna wkoll l-Assoċjazzjoni tal-Annimali Abbandonati li AA. X'inhu x-xogħol li inti tagħmel ma' din l-assoċjazzjoni fil-qasam anke tal-benesseri tal-annimali, x'tib ta' appoġġ tagħti l-ħidma anke permezz tal-kawża tiegħek Project 100? Yes, fil-fatt fil-bidu kom dejjem mal-AA, ma mbagħad dejt niduna bil-problema globali ta' Malta kollha shelters hawn mhux AA biss hemm xi 40 NGO oħra, allura provajt tindaħħal il-lista, nkompli l-lista biex ngħin kulħadd. Lej waħda mill
l-ewwel NGOs li konnejn. Ovvjament bħal shelters oħrajn dawn dejjem deħlin il-każijiet ġodda ta' puppies, dejjem deħlin il-każijiet ġodda ta' klieb abbandonati, klieb li kienu miżmumajn ħażin, ara daw trid il-mediċini għalihom għax ħafna minnhom ikunu morda, trid l-ikel, ir-renta tal-post, għandek id-dawlu l-ilma tal-post, ġifieri għandhom ħafna bżonnijiet biex NGO jkun jista' jirranja sew. Semmejt l-annimali bħal puppies u kittens. Meta jiġi għalihom biżmju jimmorru għand l-AAA, x'inhu wħud mill-bżonnijiet urġenti li jkollhom daw l-annimali? Yes, ovvjament, inti l-annimali kemm jista' jkun ma jdumux ġo shelter. Allura jkun hemm proċess ta' rehoming fej jippruvaw kull kelb li jidħol jagħmlulu l-affarijiet li għandhom jagħmlulu bħala testijiet u operazzjonijiet li kollhom bżonn l-operazzjonijiet ukoll il-klieb, u mbagħad jippruvaw jaraw kemm jista' jkun isibulu familja adattata biex il-kelb imur ġo familja ġdida u jiftħu post biex jaċċettaw klieb oħra li ħajjiġu ma' dik il-ġimgħa stess. U anke sfortunatament dawn l-annimali ma jkunux jistgħu jitkellmu jkollhom ikunu morda. Matul il-proġett tiegħek, il-kawża tiegħek ta' Project 100, kien hemm forsi xi annimali jew xi kelb qattus li baqa' f'moħħok tgħid issa dik l-istorja ta' dak l-annimal jibqa' impatt fuqek. Hemm ħafna każijiet fej jidħlu mal-trattament tal-annimali, ħafna tiskanta. Però wieħed partikolari li laqatni kienet taż-żiemel Nova, kienet maltrattata ħafna b'saqajja miksura, qdet ħażina, ma tawx kasa, ġifieri mbagħad spiċċat għand is-Second Chance Horse Rescue u tawa l-aħjar ftit snin li kien baqa' ħajja qabel mietet pjuttost is-sena l-oħra wkoll. Kien laqatna ħafna nara bżiemel daqshekk sabiħ itsappa bluġieħ ħassejtna ħafna. Tajjeb ukoll insemmu li naħseb l-aspettattiva tan-nies normalment forsi ħafna nies jaħsbu li ħafna mill-annimali abbandonati ġeneralment ikunu klieb jew qtates. Insemmejt żiemel, ġifieri anke annimal bħal dak jidher b'saħħtu kbir, u xorta jkollu bżonn l-abbandun anke fnik illum il-ġurnata, jekk tmur ġol li qed tinsibu ħafna fnik abbandonati, morda jarmuhom tal-aġeb. Kif taħseb li nbidlet l-attitudni tal-Maltin ta' Malta meta nkunu nitkellmu fuq il-benessir tal-annimali matul is-snin? Iktar ma jgħaddi żmien qed iqum iktar awareness. Illum hawn iktar NGOs, hawn iktar cat feeders, hawn iktar fosterers. Jiena meta niftaħ id-donations waqt il-competitions tiegħi qed ikolli rispons tajjeb tan-nies. Jiġifieri awareness hawn, però problemi qed jiżdiedu wkoll. Dik ir-realtà li forsi n-nies hemm barra ma jifhmux meta jiġu dawn l-annimali jkunu fil-bżonn, x'inhi għalik? Yes, l-annimali dejjem ħajkunu fil-bżonn. Meta annimal qiegħed ġo shelter sew temporanju jew ikun hemm anke annimali li jkunu xjaħu ħadd ma jaddotthom jiġraw ħajqattaw ħajjithom ġoddak is-santwarju. L-annimal dejjem għandu bżonn ikel, saqaf, mediċini speċjalment meta jkunu anzjani jimirdulek il-kelb trid tittihom mediċina ta' kuljum. Ukoll hemm bżonn ta' fosterers biex joħorġuhom dal-klieb, joħorġuhom sija satej kuljum, ġifieri hemm ħafna xogħol. Unka tajjeb li nsemmu li dejjem inħeġġu lin-nies biex meta jkunu jridu pet jaddottaw, mhux jixtru hemm ħafna annimali fil-bżonn, jiġifieri. Importanti. Il-kawża tiegħek Project 100 ċemm ippjanat għall-futur, issa bdejna sena ġdida wkoll, x'inhu mistenni għal din is-sena, hemm xi forsi pjanijiet ġodda li tixtieq taqsam magħna wkoll? Jiena dejjem l-istess Project 100 dejjem bittieri niġbor 100,000. Is-sena l-oħra kien rekord, ġbart 110,000, qassamtu mas-santwari, kelli lista ta' 79 individuals huwa santwari. Dis-sena għandi competition qawwija wkoll il-Brażil, ħadkun Pushing Human Limits, ġifieri, u ovvjament nillonċa Project 100 magħha blan li niġbor 100,000 oħra jew iktar, u mbagħad nerġgħu ngħinu s-santwarji ta' Malta Għawdex. Immorru naqa' lilin ukoll minn dal-proġett. Inti atleta, minn dejjem forsi kellek dik il-ħajra li dejjem kont sportiv anke minn kont żgħir inti? Le, jien minn dejjem kont sportiv, dejjem kont nħobb ir-rota, kont aħna fi żmienna ma tantx kien hawn karozzi konna bil-ballun
fit-triq, rota kont indur Malta kollha jien anke ta' 10 snin konna naqbad ir-rota u nitlaq. Dejjem kon sportiv, però kompetittiv u mbagħad isni meta kelli 21 sena sallim il-ġurnata għadni kompetittiv biex nirrappreżenta l-pajjiżi wkoll. U forsi l-ewwel tellieqa jew avveniment sportiv li ħadsem fih inti kif kien forsi dik l-esperjenza anke jibqa' f'moħħok impatt fuqek. Competitions hemm ħafna. Forsi l-ewwel darba li rappreżentajt il-Malta kien Small Nation Games fir-relay 4x400 trek rbaħna bronze medal qed nitkellmu 1999 ġewwa Liechtenstein. Alright, u anka marbuta mal-kawża tiegħek, meta inti indunajt li tixtieq tibda tgħin l-annimali abbandonati, meta kien dak il-mument? Jien dejjem bl-annimali, ħajti kollha, mhux annimal wieħed illum il-ġurnata għandi 13 pett id-dar ġifieri. Dejjem tara l-bżonn illum fuq Facebook tiftaħ Facebook klip abbandonati u hekk ma tarax. Going back to 2017 kont immur nejn ġo santwarju in partikolari minn naddaf. U hemmhekk ma nibdejt ninduna il-volum ta' xogħol, il-volum ta' għajnuna li għandhom daw is-santwarji. Ovvjament kien hemm santwarji oħrajn. Imbagħad minn hemmhekk iddeċidejt mela ħanipprova nagħmel naqra fundraising għax eventwalment daw is-santwarji kollhom bżonn il-flus ukoll. Grazzi Fabio. Apparti il-kawża tiegħek ta' Project 100 ukoll għand ħafna żgħażagħ f'ambutu ta' coaching. Ħanaraw dan il-filmat u nkomplu d-diskussjoni tagħna wara l-feature. Ibqgħu magħna. Fabio Spiteri beda jkabbar il-passjoni għal coaching ta' tfal u żgħażagħ meta ra kemm l-isport għenu jikber bħala persuna. Waqt li kienet jaħdem ma' diversi gruppi sportivi, induna li ħafna żgħażagħ kellhom bżonn lil xatt li jgwidhom u jiddixxiplinhom ġo ambjent pożittiv fejn setgħu jiskopru l-potenzjal tagħhom. Dan waslu biex jibda jagħti lezzjonijiet apposta għat-tfal u l-adolescenti, ħidma fokata fuq l-imħabba lejn l-sport. Għalih, il-coaching f'dan iż-żmien sar missjoni li jkabbar ġenerazzjoni li temmel fiha nnifisha u fil-valur tal-isport. Coaching is something I've always dreamt of and because I wanted to share my experience to the younger generation. Fost dawn l-atleti huwa Tommy Wallbank li qed isir magħruf għall-ġiri tiegħu. Il-konnessjoni bejn Fabio Spiteri u Tommy Wallbank tikber minn passjoni komuni għall-ġiri u solidarjetà. Flimkien huma ġrew f'diversi avvenimenti għall-karità fosthom il-ġirja tal-Lavallet Half Marathon fejn Tommy għamel ta' gwida għal atleta nieqes mid-dawl. Fabio kien ukoll figura kbira fil-ġirja ta' 19 km f'ġieħ Rebecca Zammit Lupi li flimkien komplew il-ġbir ta' fondi lejn il-memorja tagħha. Fost atleti kollha li trejnja, l-atleta li għamel l-akbar impatt fuqu huwa Jake Vella. Ir-relazzjoni bejn Spiteri u Jake Vella kienet taħlita sabiħa ta' coaching u biberija. Fabio dejjem emmen fil-kuraġġ u d-determinazzjoni ta' Jake li minkejja l-kundizzjoni tiegħu baqa' determinat biex jispira l dawk ta' madwaru. Flimkien organizzaw inizjattivi ta' benefiċċju fosthom qawma mill-Gżejjer ta' San Pawl sabu ġibba biex jiġbru fondi għal shelter tal-annimali AA Malta. L-impatt ta' Jake fuq Fabio kien profond. Is-saħħa, il-ferħ u l-ġlieda tiegħu immotivaw lil Fabio biex ikompli jimbotta l-limiti tiegħu anke waqt sfidi estremi li ddedikahom fil-memorja ta' Jake. Merħba lura fl-istudio qed issegwu l-programm Multikulturali. Qabel ma tlaqna għal-feature konna niddiskutu nitkellmu ma l-atleta Fabio Spiteri fuq il-proġett il-kawża tiegħu ta' Project 100 kemm jgħin annimali abbandonati u issa ħanbidlu naqa' is-suġġett. Rajna fil-feature kemm ukoll l-atleta Fabio Spiteri jagħmel kontribut tiegħu permezz tal-coaching lil ħafna żgħażagħ li jispiraw biex jibdew u ikomplu fuq il-dinja u l-industrija sportiva u magħna biex niddiskutu iktar dwar dan ingħaqad magħna fl-istudio Tommy Wallbank, grazzi tal-li l-qajt l-istedina għal din l-intervista. Grazzi inti ta' din l-opportunità sabiħa. Tommy, kif bdiet il-ħidma tiegħek ma' Fabio u x'kienet l-iktar ħaġa li laqtitek mill-coaching tiegħu? Mela ħanibda mill-bidu. Jiena mhux dejjem kont fit, ma kontx niġri qabel, insomma, u iddeċidejt li
kont se nagħmel ġirja għal karità għal ħabiba mibkija tiegħi Rebecca żammit lupi. Mietet bil-kanċer. Nselmu l-memorja tagħha minn hawn ukoll. Thank you. U iddeċidejt li fil-memorja tagħha ħanamlu ġirja. Insomma, li għal kull donazzjoni ta' 5 euro kont se nġri kilometru. Insomma, so ġrejt 1000 kilometru u ma nafx kif wasalt. Wasalt ħabbal il-coach tiegħi Fabio Spiteri, żgur. Għax bdejt niġri dawk il-kilometri. Ma kellix coach, ma konx nafx kont qed nagħmel u kont qed niġri kilometers bla doċċ biex nagħmilhom. Imma ommi qalet li isma' għandek bżonn coach għax ħataqbad injury jew ħatweġġa, xi ħaġa hekk. U sabit li l-Fabio u insomma hekk bdejna naħdmu flimkien u issa xi ħaġa speċjali tal-istil tal-coaching tiegħu u kif jaqleb l-switch. Pereżempju, qabel is-session nitkellmu, niċċajtaw hekk, imma waqt li qed nitsenjaw jaqleb daqqa waħda, jaqleb għad bis-serjetà. U kif ħassejtek wara li nexxilek tagħmel dawk il-kilometri dik it-tiġrija? Anka permezz li kienet l-ewwel darba tiegħek inti stess semmejt li ma kontx fit qabel ġifieri. Vera sodisfatt u biex inkun onest ħadd ħafna gost nagħmilhom dawn il-kilometri. So komplejt nittrenja ma' Fabio u mat-tim tiegħu u għadnet niġri kuljum. Fabio, għandna iż-żagħżugħ magħna hawnhekk Tommy Wallbank. Għaliex ħassejt li inti trid tibda taħdem maż-żgħażagħ fid-dinja sportiva, tibda tikcoachjahom? Yes, jiena ili 30 sena fl-sports u l-sport tiegħi ivarja minn 400 meters, għax kon nirrepreżenta l-Malta fil-400 u fl-800 telli għatan minn ġiex minuti. U l-lum il-ġurnata spiċċajt id-deka, 9 tim u nofs għaddej non-stop. Ġifieri għandi varjetà kbira ta' speed u endurance. Allora, din l-esperjenza nixtieq naddejalizzar li nikkoachja naħseb 5 snin issa tfal ukoll, tfal u adulti. U tfal hija xi ħaġa importanti li nikkoachjaw minn daqshekk ta' żgħira, llum hawn il-mezzi u hawn l-istudju wkoll kollox jiġifieri tarhom jtejbu l-ħinijiet u jmorru tajjeb hija xi ħaġa sodisfaċenti ħafna. Fil-feature rajna wkoll lil Jake Vella, il-mibki Jake Vella żagħżugħ li ħallina ftit ta' snin ilu. F'ħajtu huwa affronta sfidi kbar anke permezz tal-marda tiegħu li kellu. Xi tfisser l-esperjenza tiegħek miegħu personalment li kont coach u mentor tiegħu? Jake ovvjament kien ikun ħafna magħna, ġifieri jiena lija kont naddattaħ mal-grupp tiegħi, indaħlu mal-grupp tiegħi għamel is-sessions tagħna, konna nagħmlu flimkien, konna nagħmlu ħafna turbo session fuq ir-rota biex inkunu safe f'ambitu ta' garax jew fit-trek. Konna niġru wkoll flimkien. Jake sfortunatament bdejt naraħ jiddetorja ruħu, kull sena jmur ħażin għall-ar, bdew jitawġulu saqajh, tabib mbagħad waqqaflu r-rota u waqqaflu mill-ġiri, però mbagħad kompla jom. Mbagħad ovvjament l-aħħar sentej li għamel l-isptar ma setax jom laqqas. Yes, kelli esperjenza sabiħa miegħu, sabiħa u kera fl-istess ħin u għax qattajt l-aħħar 10 snin ta' ħajtu nintaqgħu kuljum. U issa speċjalment jibqa' memorja u ispirazzjoni għal tfal li hum qatt ma qata' qalbu. Brabta wkoll mal-istess suġġett kif inti il-coaching tiegħek ma' tfal anke jekk ikun qed jiffaċċjaw sfidi ta' saħħa bħal kif kien ukoll il-mibki Jake Vella, kif il-mentoring tiegħek kif ikun hemmhekk? Yes, jiena li kulħadd equal, fil-fatt jiena ikolli bniedem bil-bżonni speċjali ma nikkoachjaħx għalih, nikkoachjah mat-tim tiegħi. Jiena tfal autistika għandi fil-grupp, mis-sentej ilu kellna wieħed nieqes mid-dawl, għamilna nofs maratona flimkien illum il-ġurnata sifer lura Denmark. Kolla ħafna disabilità fil-persuni b'disabilità jiġġojnjew il-grupp, jitrenjaw normali bħalna u nimxu minn hemm. Ħanaqleb issa nistaqsi lilek, Tommy.
X'inhi lezzjoni waħda li inti għalmek Fabio, anke inti qabel semmejtinna li toġbok ħafna minn Fabio li jisu l-switch li kif jeqleb. X'inhi lezzjoni waħda li għalmek Fabio? Li barra mill-ġiri irti kolli iktar bilanċ f'ħajti. Jiġifieri li wara training, immur norqod, nerġa' nitrenja dawn l-affarijiet, imma li anki ċertu ġranet nista' mmur noħroġ ma' sħabi, jgħidli li jekk inrid nixrob ma nixrob xorta li nista' nixrob. Dawn l-affarijiet u il-bilanċ. Kif għenek, Fabio, meta kont forsi għaddej minn żminijiet diffiċli fil-karriera sportiva tiegħek? Biex nkun onest, Fabio coach li jifhem, coach li dejjem lagħtini l-support li għandi bżonn. Anki fil-perjodi tajbin ifakkarni li riżultati jaslu il-proċess bil-mod li bil-mod kollox jasal. Fabio, meta tħares lejn iż-żagħżugħ Tommy Wallbank, kif tħossok inti anka rajtu kważi jikber minn sena l-oħra, x'jagħmlek l-aktar kburi meta tara żagħżugħ bħal Tommy? Tommy proud biħax Tommy beda miegħi from zero, ġri laqas kien jaf jiġri. Da ma kienx atleta ma' coach ieħor telaq il-coach jiġri miegħi, ġifieri bdejtu from zero. U l-lum il-ġurnata qiegħed one of the top athletes in Malta, u ġifieri meta jikkompeti mal-aqwa atleti ta' Malta dejjem ikun kważi jiġġieled mal-ewwel 3 postijiet. U x'bidlet rajt f'Tommy, anka f'Tommy u żgħażagħ bħalu li bdew fil-karriera sportiva tagħhom u bħala mentor inti tagħhom? Yes, ifhimni bidliet ovvjament li jekk ħajjaħdu l-isport bis-serjetà ħajaslu. Tajjeb, mbagħad dejjem hemm il-ġenetika tal-atleta wkoll. Tommy konna minna t-testijiet tal-VO2 max, ġifieri kemm tlajt 73? 73, it's a very high VO2 max, ġifieri bħala coach u atleta nitkellem daqsxejn tekniku. Ġifieri Tommy għandu potenzjal li jimprovja iktar minn fejn wasal. Jaf ikollok atleti li ma jkunux daqshekk talenti imma jiena ħanwassilhom għall-aħjar li jistgħu jagħmlu. Meta jiġi il-mentoring tiegħek, meta tkun qed tikkoach għal daw iż-żgħażagħ, x'inhu forsi l-effett anka fuq is-saħħa mentali ta' daw iż-żgħażagħ meta jkunu qed jagħmlu dawn l-attivitajiet sportivi? Ħanejdlek l-ikbar eżempju tal-atleti tiegħi huma jiena, għax jiena illum il-ġurnata wasal biex spiċċajt id-deka, jiena I failed so many races. Jiena kelli races fejn ksir spallejja, kelli races fejn kelli nieqaf ħabba infected blisters, jiġifieri qatt ma qtajt qalbi, għamilt il-homework tiegħi, irranġajt l-affarijiet u llum wasal fejn wasalt. L-istess dal-massaġġ noddeħ l-atleti, jista' jkollok season ħażin, jista' jkollok naqra problemi mix-xogħol, jista' jkollok naqra injury li affettwatek ħażin, ma dawn huma kollha affarijiet li għaddu u eventwalment inti you need to be strong-minded to carry on ħalli mbagħad jiġu s-suċċessi wara. Semmejtinna li kellek tlielaq mumenti fej fallejt kważi, weġġajt, fiżikament. Ħafna. Issemmi li forsi waħda minnhom fej forsi ħassejtek isek ħataqta' qalbek anke wara li ġaralek? Yes, l-ar sena kienet 2024. 2024 mort biex nipprova l-ewwel darba d-deka u wara sabatin kelli nieqaf għax infetta li l-blisser f'saqajja t-tabib waqqafna għalli ħanaqtaw l-ek subajk barra. Kelli nibda l-antibiotics, allura I failed my first deka. Kont għadni super fit, allura qed mel-issa xahar oħra ħansib telliqa, ksib telliqa 5 times Ironman u dejtu ħareġ li tifel kraxxajt bir-rota biex nevitaħ u ksir spallejja. Ġifieri ġiex races fejn ħafna flus, sena training għal xejn u fl-aħħar mis-sena ma ġibt l-ebda riżultat. Però ma tajtx qalbi kont għamil żmien ovvjament tħossa ġa fik, però mbagħad is-sena ta' wara kienet l-aqwa sena ta' ħajti għax ġejt il-5 fid-dinja renkjat, spiċċajt id-deka, ġifieri l-affarijiet jitranġaw. Biex nagħlqu id-diskussjoni tagħna llum ħansaqsi l-istess mistoqsija tnejn li intkom. X'parir
tagħtu inti bħala coach u inti bħala żagħżugħ inti stess li Fabio kien mentor tiegħek, x'parir tagħtu l dawk iż-żgħażagħ li jixtiequ jibdew fil karriera sportiva, f'din-dinja sportiva, x'inhu l-parir tagħkom anke biex forsi ma jaqtawx qalbhom. Ħanibda forsi minn Fabio. Ħanejlek, iż-żgħażagħ huma l-iljuni tas-soċjetà, tkun full of energy, ġifieri jiena sport is a must. Forsi mhux kuljum, forsi tibda 3 darbit fil-ġimgħa, llum jekk qiegħed broke tista' tmur tiġri. Running is free, toħroġ mid-dar, tmur id-dar, ftehim ma' sħabek ħallek ma jkollokx aptit u mbagħad you are committed to run. Sib 5K race ħalli mbagħad iktar ikollok. Qed ngħidu ġiri għax jiena nħobb il-ġiri hawn rota llum, tista' tixtri rota second hand u tmur dawra bija bil-rota fl-offroad. Swimming, illum il-baħar għal mdawrin bil-baħar, ġifieri Għandna dak il-benefiċċju. għamlu naqra sports li darbit fil-ġimgħa u mbagħad l-affarijiet jitranġaw waħedhom. Tant kemm tiġi tħossok tajjeb, tiġi addicti tal-isport, ma tibda titranja kuljum, hawn min jitranja darbtej kuljum. Huwa proċess pożittiv fil-ħajja. U tom il-parir tiegħek li dawk iż-żgħażagħ bħalek li jixtiequ jibdew fil-karriera sportiva. Li jridu jkunu iktar kuraġġużi f'ħajjithom. Mhux biss fl-sports imma ħajjithom mod in ġenerali li jridu jagħmlu l-affarijiet kuljum li jibżgħu minnhom. So, pereżempju, meta bdejt intellaq, qabel kull tellieqa dejjem kont nibża. Okay, ħanħosslu ġieħ, u dawk il-momenti jgħinuk biex tkabbar ukoll il-personalità tiegħek, biex tkabbar il-karriera tiegħek, biex tkabbar kollox li hu tajjeb ħajtek. So, u speċjalment naħseb li llum il-ġurnata nibżgħu minn kollox u meta nara it-tlielaq li għamel Fabio, id-10 Ironmans, 10 Ironmans wara xulxin, nibża inqas għax nemmen li jekk għamel xi ħaġek Fabio li jista' nagħmel xi ħaġa tal-biża' jiena wkoll. Grazzi Fabio u Tommy tal-li naqtu magħna fl-studio għal din l-intervista. Grazzi lilkom tal-li segwejtuna naqdu magħna għal programm ieħor ta' Malti Kulturali fejn se nkunu ndiskutu personalità oħra li għamlet impatt fis-soċjetà Maltija. Minn hawn nsellmu wkoll it-tim tad-direzzjoni, l-istudenti ta' tieni sena tal-baċċelerat tal-MCAST tal-li iddereġew u ħadu ħsieb dal-programm. Grazzi tal-li segwejtuna u naqdu magħna l-programm ieħor. Insellmilkom. Malti Kulturali huwa programm imtellem mill-istudenti tat-tieni sena tal-baċċelerat fil-Midja fl-Istitut tal-Arti Kreattiva fi ħdan l-MCAST. Nirringrazzjaw lill-iCenter għar-rigali tal-mistednin.